Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista wettaq eġubijiet kbar u qal dan waqt intervista fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista l-ġimgħa filgħodu. Għalhekk dal-partit dejjem wettaq eġubijiet kbar għal dan il-pajjiż. F'intervista sħiħa ta' aktar minn 3 kwarti l-kap nazzjonalista kompla bil-politika tiegħu ta' firda u negattività, dan speċjalment fuq is-settur tas-saħħa f'pajjiżna fejn konvenjentament naqas milli jsemmi l-waiver li taħt gvern nazzjonalista stess ġie firmat biex eżonera l-kumpanija Svediża Skanska milli tħallas il-miljuni kbar ta' euro xogħol ħażin li wetqet permezz ta' konkrit difettus fil-bini tal-Isptar Mater Dei. Skanska fi frar tal-2009 kienet iffirmat ftehim mal-gvern ta' Lorenz Gonzi fejn fih l-istess gvern ċeda dritt li jfittex lil Skanska f'każ li joħorġu xi difetti fil-proġett tal-qruq li kien taħt ir-responsabbiltà tagħha. Fl-2014 ġie skopert il-konkos difettus f'Mater Dei fi żmien meta l-gvern kien beda bi pjanijiet sabiex jibni żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu sodot fl-isptar. Dak iż-żmien, analiżi tal-binja mill-kumpanija internazzjonali Arup kienet iwriet li l-konkrit fil-binja tal-emerġenza ma kienx b'saħħtu biżżejjed biex jiflaħ iż-żewġ solari. Riżultat ta' dan ġiet stmata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dan il-konkos jitranġa. Intant il-ħamis Bernard Grech saħansitra ddefenda dan kollu e kif naqas milli jikkundanna l-iffirmar ta' dan il-waiver saħansitra prova jixħed dubi fuq is-sewa magħruf u li konfermaħu koll l-Awditur Ġenerali fl-2018 li kien ikkundanna dan il-ftehim. Il-Gvern Laburista meta tela fl-2013 kien tkellem dwar dak illi kienu qalu kien konkrit difettus.